Għaddit ġimgħa oħra u rġajt qed hawnhekk sabiex nippreżentalkom programm ieħor mis-sensiela Top Notch. Il-programm li ta' kull ġimgħa qed jilaqgħana ma' atleti li bħalissa għaddejjin fl-aqwa forma tagħhom. Nixtieq nirringrazzjakom tal-kummenti żbieħ li qegħdin tħallulna dan ifisser li qegħdin issibu dawn l-intervisti interessanti. Il-mistiedna tiegħi llum hija l-atleta Lisa Marie Bezzina. Lisa Marie Bezzina għandha 40 sena, hija qormija iżda toqgħod Whitiline. Miż-żewġa lil Chris u omm ta' żewġ it-tfal Chanel u Logan. Taħdem ma' kumpanija privata iżda tibbenefika mill-iskema Flexit Training grazzi għal Sport Malta. Lisa tippratika l-atletika, ġiri fuq distanzi twal u din is-sena rnexxilha tirbaħ żewġ midalji tad-deheb fil-lob tal-pajjiż iż-żgħar li saru Montenegro. Illum insiruna fuftit aħjar lil Lisa Marie Bezzina. Lisa, però inti apparti li inti atleta għandek familja, nistgħu ngħidu familja b'żewġ tfal żgħar, miż-żewġa lil Chris, għandek lil Chanel li għandha 10 snin, u Logan iżgħar minnha 7 snin, però biex tilħaq il-livell li lħaqt inti, speċjalment din is-sena, għandek bżonn ħafna training, però t-tfal palissa jkunu l-iskola, għandek żgur, ġurnata mimlija. Kif inhi l-ġurnata tipika tiegħek? Eħe, mhux faċli. Għandi support kbir mant il-ġenituri tiegħi u mant ir-raġel tiegħi. Iħin kollu hemmhekk warajja, jien fil-ħamsa ta' filgħodu nqum nipprepara training. Ir-raġel dak il-ħin ma jkunx jista' jgħinni għax atleta bħali allura aħjar joħroġ training miegħi. Però l-mammi miskina tiġi ta' kuljum id-dar tipprepara l-itfal, tlibbishom. Imbagħad jiena xejn nasal lura, ġifieri ġast kemm irrikibhom il-private. Qed tifhem. Issa f'dal każ ukoll għandi għajnuna kbira mingħand il-Gvern Malti talli provdi f'din l-iskema Flexi Training tal-Sport Malta u hemmhekk jiena nittrenja 4 sigħat u naħdem 4 sigħat kuljum. Jiġifieri nsib bilanċ aħjar. Flaxija wara li nasal id-dar wara x-xogħol irid nipprepara l-ikel it-tfal ma naqafx, totalment vera ma naqafx. Nerġa' nagħmel il-homework magħhom u nerġa' nipprepara training ta' flaxija. Issa, ir-raġel tiegħek semmejt li hu atleta, jippratika l-istess disċiplina tiegħek l-atletika. Iva, long distance itnej li aħna u nitrenjaw flimkien ukoll ma l-istess coach. U tfal, taħseb li din nistgħu ngħidu l-passjoni tal-isport ħadd tiġi trasmessa lilhom ukoll u kemm tinkoraġġihom? Ija, hemm fil-fatt it-tiflila minn ta' 3 snin tagħmel l-atletika ukoll u tajba ħafna u t-tifel ukoll qiegħed fl-atletika. Le, jagħmlu ħafna sport, jagħmlu athletics, karat u swimming. Tinkoraġġihom s'intendi. Ħafna. Jitrenjaw miegħek ukoll jew għandhom training differenti? Le, għandhom coach għalihom. Id-distanzi twal, inti tiġri fuq id-distanzi twal, però mod ukoll diversi, tibda minn 800 metru, jibqgħu t-line sal 10,000 u għandek il-maratona ukoll. Meta l-ewwel kif tiddeċidi f'liema distanzi ħadd ikkompeti għal ċertu kompetizzjonijiet? U it-training għal dawn id-distanzi ivarja mbagħad skont id-distanza li tkun qed tikkompeti fiha? Fil-fatt illum il-ġurnata qed nikkonċentra iktar ħafna t-tul. Qabel kont nikkonċentra għal 800 metru u għal 1500 metru. Però issa tawalt id-distanzi issa qed nagħmel minn 3000 il fuq sa nofs maratona s'issa waselt. Eħe bħalissa training jinbidel illum il-ġurnata qed nipprepara diġà għal nofs maratona ta' Pisa. Qed tifhem allura anke bħala long run il-ħadd ħajkolli 25 km, fimt? Ara qabel, pereżempju fis-sajf innaqsu training, fis-sajf il-long run tiegħi tkun 12 biss. Issa mod ieħor. Meta tajt long run darba fil-ġimgħa? Eħe, pereżempju ara aħna jkollna dejjem darbtej kuljum training fil-ħodu flaxija. Però jekk ħanagħmel tertikej kuljum qassamhom lill-coach. Qed tifhem 15 u 15 ma jtihom liġ f'daqqa. U dan qed nitkellmu indoor jew outdoor, kollox outdoor. Dejjem outdoor titkellmu? Mbagħad il-ġim, x'aħna jkollna l-ġim ukoll tliet darbiet fil-ġimgħa. Qed tifhem ġifieri pereżempju bħallum fil-ħodu jiena ikolli 12 km run, mbagħad wara jkolli siha ġim, ngħidulu power aħna.
Fimt? U s-intendi, mux il-training biss, ma t-tkoll s-segwi di ta' għatta posta u kolla l-dan it-tibta sport. Eħe, fil-fat għandi l-sport nutrition mi għajin, personality għaj, u kull t-leġġa ma t-murandu, n-intizen, nitkelmu, jgħajt kif jinsejra, jek minni xa t-għosni b-saxti, eħe. Inti għandek 40 sena, forsi ċertu nis jaħsbu li għall-atletika hija diġa età matura, però għal dawn naħseb għal dawn il-long distances trid tkun f'din iċ-ċertu età. Eħe, fil-fatt qed nagħmel aħjar ħinijiet ta' ħajti issa jien. Fimt? Barra minn hekk rajt ukoll kont għallet naqa' fuq il-profajl tiegħek jiena li dis-sena għamilt ukoll mountain run f'Żermatt. X'i tfisser? Ija, fil-fatt il-coach għajdinna jħagġiġna biex immorru, jgħidinna x'minn hemmhekk ħadd inżlu ktar b'saħħitkom, ditkom competition ta' 10 kilometri, diffiċli ħafna ġifieri tikollok vera titkun b'saħħtek. Aħna nagħmlu 10K tilgħin muntanja, ġifieri hi diġà tibda stib, aħseb wara l-finish. Il-finish ġieli tittaqbad u tikrolja, ma tistax daqs kemm tkun wieqfa. Ma tistax, ma tkunx vulnerable, fimt tikrolja mal-ġebel. Mhux faċli. U dit il-veri tagħmilha biex ittella l-istamina u training jew kellha għaliex hija pjaċevoli u għal soddisfazzjon tiegħek. Le, jien nagħmilha biex nirrepreżenta l-Malta, biex aħna nintażlu l-ewwel erba'. Aw Malta issir il-championships tal-mountain running u aħna l-Maltin kollha jiġu u top 4 ħajiet il-għaw jirrepreżentaw il-Malta. Il-ħaw għafek naħra. Il-mountain running għaw Malta fejjesi? Mela, għaw Malta l-unuka tella li għanna sew hija bin ġemma 6 km uphill. Fimt? Minn hemmhekk jieħdu it-top 4. Mbagħad hemmhekk aħna ħan irrepreżentaw il-Malta l-mountain race. Li hija totalment differenti. Totalment differenti. Le, m'għandniex fejn nagħmlu għaw Malta. Għax jiena tissemmi mountain running u Malta. Eżatt. Kont deġa qed nibgħu nimmaġina fejn. Le. U hemmhekk irid ikollok anke slipper tapposta. Fim, ma tistax mur tiġi running shoes normali. Irid ikun jiggrippja ħafna, irid ikun trail shoes. Xi ħaġa totalment differenti. Ifatt tajjeb inti għandek 40 sena, però naħseb il-ħaqt il-quċċata tal-karriera atletika tiegħek din is-sena meta irnexxilek tirbaħ l-ewwel medalja tad-deb u ma kontx kuntenta b'waħda fil-5,000 hemm rbaħt it-tieni waħda wkoll fl-10,000 fl-istess il-lob tal-pajjiżi żgħar li saru f'Montenegro f'Mejju li għadda. Però nistgħu ngħidu mhux tal-li ma kienx faċli biex terbaħal tal-5,000 metru, però mbagħad inqalet kontroversja wkoll. X'ġar eżattament dak? Mela, kont qed nillidja jiena rejs kollha u jien kont ċerta li jiġifieri baqa' li l-aħħar leb. U ċ-ċipprotta qabel din leb li qed ngħidlek qabżitni u jiena l-aħħar 200 metru li suppost l-aħħar leb bdejtna l-offiċjal bdejtna raħli mhux qed jagħti kasna. Filli qed idawwar in-numbers għax inti tkun taf mela 12, 11, 10, filli bdejt narhom niżlin. Fil-li f'daqqa waħda waqaf ipalla da. Jiġifieri ndunajt li ħajinqala xi ħaġa jiena, però jiena jkolli l-alloġġ kull kej bdejt nafas. X'inhi rajt li baqa' li l-aħħar 200 metru jiena qbadt nisprintja għaddejt iċ-ċipprijot terġajt għax hi l-leb ta' qabel li jiena ħriġt nisprintja għaddietni. Rġajt għaddejta u dħalt l-ewwel. Qafast l-alloġġ u qed nifraħ. L-offiċjal daq li l-qampina u qalli li baqa' li huwa l-leb oħra. Jien dak il-ħin ma kontx naf x'għan qabad nagħmel. Iċ-ċipprijotta baqgħet għaddejja u jien tlaqt niġi warajja. Qed tifhimni? Mbagħad bdejt ngħid jien għal xejn qed niġri l-aħħar 50 metru ċidejt. Totalment ċidejt ovvjament ħalt it-tieni fil-leb iż-żejda. U xi waqaf u ħadd in-nifs u dak ix-xokk kbir, imma jiena dak il-ħin tgħid li għaliex għamilt dak il-leb. Dak il-ħin jien qed aħjar nagħmel leb żejda milli għall-aħħar sqatt inkun maħadsbal jien u niskwalifika ruħi, fim? Però mbagħad xi waqt qedtlu Iron, qedtlu this is an extra leb, għalli you're right, għalli it's my fault. Jien hemmhekk saraħt rasi, batt il-bandiera u tlaqt niċċelebra. Kont ċerta u għax insejt ngħidlek xi ħaġa, meta tħalt jien l-electronic time waqaf. Ġifiri, da kien il-programma ta' 5K,
ċen il-fistel lajn, il-ħin waqa f'dik il-lep laqas bis-soddit inna. Emmek jena mid-laħja jint ħajti 1655. Mbagħad, x'għamlu ċ-Ċipriotti? Abdu jiftħu protesti. Għallu le, għallu, dik il-lep mhux żejda, aħna rbaħna. Fim bdew jiftu, mbagħad ma nafx kemm il-darba raw il-filmat. U damet għax kull meta jajtu na presentation ma titlalix. Allura presentation taqa. Ġifieri jien għamilt ġimgħa sħiħa ma nistax norqob bil-lejl mingħajr dik il-midalja. Jiġifieri il-preżentazzjoni tal-midalja dom ġimgħa? Mela dom ġimgħa jiena nistenna. Jiġifieri però intkom. Ara, l-erba jiena kelli il-5K. Il-ħamis għajtu na presentation għax inqatat favorija. Ma nafx kemm il-darba raw il-video reġgħu fetħu protest oħra, mela ma tawinniex. Il-ġimgħa jien kelli 10K. Jiġifieri jiena mort intella 10K mingħajr għadni ma nafx ġara mill-5,000. Għax jiena infatti ara kont l-impressjoni li meta nqatat favori jkun bad il-midalja l-għada. Irrelaxja, irrelaxja x'għandek competition oħra, ma fil-verità jien qatt ma rrelaxjajt. Il-moħ baqa jewden. Fil-fatt hekk kont se ngħidlek, għax int qed tgħidli tikliki l-alloċ għax kont se nsaqsik inti l-lebs kif tkunu tafu eżattament kemm għamilt. Naħseb ara kemm kien it-taqtaq tiħel qalbi żjed għandek 5 kilometri ekstra. Eżatt. Li ma mhux tuħu żball terġa'. Mbagħad fil-fatt tal-emmusi ma fdawhomx ġew kollha fil-istart tat-10K biex ikunu ċerti li l-lebs qed jgħodduhom tajjeb. Fuq l-ġranna fil-5,000, fimt? Imma mbagħad dak kienar wara t-10K, għalu daqshekk ħanilqgħu protesti, Malta rebħet, raw il-filmat qed ngħidlek ma nafx kemm il-darba, u qatat li aħna ma kien niżballu jien kont ċerta. Imma fimt xi irid ngħidlek. Mbagħad ħaġġiex medalji fl-istess ġurnata. Battewin. Min jafek mill-qrib jgħid inti persuna babbli ħafna u tħobb dejjem tagħmel ħafna ringrazzjamenti wkoll wieħed qaluli, però din il-midalja importanti għalik inti ddeċidejt li tiddedika lil John Walsh, coach li sfortunatament m'għadux magħna. Għaliex proprju lilu? Ma jimpurtax billi t-emozjona ruħek, anzi n-nies naħseb qed jaraw iktar il-lat umman tal-atleti, għaliex. Jibqa dejjem ġo qalbi. Jiddispjaċini, Liza, ma xtaqx li n-emozjonak daqshekk. John Walsh jibqa għal-qalbek u naħseb però apprezza ħafna li ddedikajtlu din il-midalja tant importanti għalik. Forsi tajdinna għaliex kien daqshekk importanti fil-karriera tiegħek. Għamilt nit-trenja miegħu minn dok kelli 12. Tista' tgħid sa kemm mietu kelli xi 30 sena jien, ġifieri da jisni trabbejt miegħu jien. U huwa coach li ma tantx kien jaċċetta tliet, jiġifieri vera kemm naftit u tħossu anke l-wej kif miet qegħdin it-trek nistennew aħna u jiġifieri ċemplinna l-mara tiegħu u tgħidin nisma' il-coach mhux ġej illum għat-training għax miet. U aħna qed nistennew it-trek. Tibqa ġo fejku il-ħażda kif mietu ħareġ għat-training, ħartettek u għamal għaltu miet waqt it-training. Ġifieri, tibqa tgħid kif jista' jkun ħallik hekk. Bniedem b'saħħtu, fit, fimt, fuq hekk. Tibqa tħobbu mhux ovvja li nibqa' nħobbu. It-temp fil-Montenegro ma kienx xejn pjaċevoli. Xi tilfek l-aktar waqt li tkun qed tiġri hemm? Mela, jiena it-temp ta' Montenegro għalija kien l-aħjar temp, għax jiena nħobb ix-xita u nħobb il-kesħa. Jiena fix-xemx ma mhux tajjeb, jiġifieri naħseb kienu għalija daw il-games għax fir-races tiegħi kelli x-xita. Allura mhux tajjeb ħafna. Lan għax xejn. Jiena x-xemx u xi 38 degrees iddejjaqni. Senti, qabel f'San Marino int kellek riżultat diżappuntanti ħafna. Kif irnexxielek li tqum lura tant saħħa sabiex tikseb dan is-suċċess sentej wara? Eħe, kif għadni kif semmejt San Marino speċjal dehydrated, temperatura kienet 38 degrees, mufrewni xilma, qed ngħidlek vera speċjal ħażin. U fil-fatt ġejt ir-raba fit-tnejn li huma. Eħe, qed ħanħares il-quddiem, qed ħalli sentej oħra ma jiġax jiġri l-istess. Fil-fatt bdejt nuħu ħafna salts minn qabel, ħalli jekk kien sib temp sħun,
inti mill-iżbalji titgħallem, qed tifhimni? Iktar kmin ukoll semmejt il-maratona ta' Pisa. Nittider li qiegħda l-qalbek rbaħta għal nofs maratona qed nitkellmu rbaħta diġà għal sentejn konsekuttivi ħadd it-tanta li tirbaħ tielet darba. Però maratoni jsiru mad-dinja kollha. Għaliex proprju Pisa u ġilħat sem f'maratoni oħra? Ija, Pisa ġibitna ħafna, l-organizzazzjoni tajba ħafna, support it-triq kollha, Taljani joħorġu biħġaru. U s-sena l-oħra kelli competition tajba ħafna ma' Taljan, għaddejta biex fl-sprint, tipo għandi ma' minn nafas, tifhem, għax per eżempju għorra jtina mur Sevil u koll, u Sevil konna 10,000 ruħ, innexxi li nġib bronz Sevil jena. Però il-Kenjani li ġew first to second għatawni ħafna. L-għajin ma kellix ma minn nippuxja. Din ta' Pisa iktar il-level tiegħin. Iktar għandi ma minn nippuxja sal-aħħar. Qed tifhem għax inti meta jkollok competition fl-istess standard tiegħek, iktar ħadd mur tajjeb. Fim ċir għalhekk nażel Pisa. Forsi wkoll minħabba t-temp għax kont se ngħidlek zero fil-fatt. Peżli inti semmejt ukoll għax naħseb Sevilja huwa post sħun u naħseb Pisa u issa ħajtkun lejn l-aħħar tas-sena wkoll allura. Eżatt. Mit-temp jiffavorik iktar. Eżatt, u Pisa mitlaħjar ħin ta' ħajti allura iktar qiegħda l-qalbi. Apporti isħana. X'inhi l-iktar ħaġa li ddejqek fil-ħajja, mhux neċessarjament li għandek taqsam mal-atletika, anke fil-ħajja ġenerali. L-iktar ħaġa li ddejjaqni fil-ħajja. Jien naħseb niddejjaq ħafna ħafna. Meta l-isport ma jibqax clean. Meta jinqabdu n-nies bid-doping u nkun naf li vera rridu jiċċirtjaw, hemmhekk iddejjaqni ħafna jiena. Għax pereżempju jekk tinqabad b'xi panadol extra għax ma tkunx tafu ħadta. Alright, imma meta tkun taf li nqabad atleta li qiegħed fin-National Team ta' Malta u ma nafx kemm jagħmlulna courses, jiġifieri anke ta' nnadu għaw Malta u jalmuna u xorta estra tagħmel l-żball dejjaqna ħafna. Il-biża ta' kull atleta huma l-injuries. Qed kellek tirtira biex il-kompetizzjoni minħabba xi injury? Ija hija mela erba' snin u jien ċarrat il-hamstring, ja? Għamilt 6 weeks with Atlifted Small Nations, spiċċajt s-ġemat bil-krozzi, eħe dik kienet l-arinġeri ta' ħajti. Tarak t-diversifika għal xi sport ieħor iktar il-qudiem jew l-atletika? Le, laqqas noħloma li ma nibqax niġri, anka jekk nixxieħ, ħanibqa' niġri. Sakemm il-bambin niżhom idejh foqi u nibqa' nimxiw. U għandek hekk xi ħaġa li tixtieq li li totjeni xi ħaġa li taspira liha fil-futur, xi ħaġa li qed taħdem għaliha forsi anke s-sena d-dieħla. L-ikbar xewqa tiegħi li mmur l-Olympics u naħseb kull atleta taħlomha. Dik issa qabel kont ngħid li nieħu ġiex medalji tad-deb u issa nixxieli. Issa li tmur l-Olympics naħseb jekk mhix is-sena d-dieħla ma naħsibx li jkolli ċansi, jiġifieri vera qed naħdem. L-iskola u t-tfal, deġa għatli li għadin jiprattikaw l-sport, pero kemm tenfazizza li għandhom ikomplu jistudjaw. Illum il-ġurnata naħseb forsi jew Malta u kollha anke l-faċilitajiet issa tal-iskola tal-sports. Ija, fil-fatt il-ċanel vera nixtieqa tmur hemmhekk ħan applikala, l-istandard mhux faċli, ħanejduha kif inhi. Però tkun magħhom, qed tifhem. Fl-iskola hef, fl-iskola nirsistila naqra jiena, t-nej li huma fil-fatt jgħidu li inti ħitleb għax jiena xin jiġu mill-iskola bla break, jieklu, ibidlu l-uniformi u homework bil-fors. Tajd li maħni musija break, maħt nafu t-tlieb. L-ewwel il-homework u mbagħad ir-relaxja. Imma jien hekk naħdem. Però naħseb li inti li diġà ħadd sem f'kompetizzjoni internazzjonali. Taħseb li huwa ta' vantaġġ meta inti tkun taf tikkomunika speċjalment anke bil-lingwi ma' atleti bħalek barranin? Eżatt, dejjem. Iktar ma titgħallem lingwi, iktar aħjar għalik u għandek vantaġġ. Qed tifhem u jiena nsifer ħafna. Jiena nsifer ħafna ħafna tu minn darbit fis-sena nsifer jien biex nirrepreżenta l-Malta. Għalhekk kont se ngħidlek imbagħad issa inti meta għandek dan is-safar kollu, it-tfal. Sentendi, ma jiġux miegħek,
nitkellem. Kif jirna xilek timmaniġi? Il-ġenituri u r-raġel. Fidejhom kollox. Jiġifieri, ir-raġel li jikkompeti wkoll fl-istess sport tiegħek, kemm hemm kompetitività bejnietkom? Le, mela, għamel ħabta jgħaddini għamel hekk sejrin, daqqa jien daqqa hu. Issa dal-aħħar qed ngħaddih jiena, imma nikkompetu ħafna ma' xulxin. Women power, ġifieri. Eżatt. U meta tiġri, dik kont se ngħidlek ukoll intkom s'intendi fil-kompetizzjoni internazzjonali n-nisa jikkompetu għalihom. Però għadd ikkomparajt ruħek ukoll ma' atleti li jiġu l-istess distanzi tiegħek, kif tikkompara fil-livell meta nqogħdu nqisu n-nisa għal kontra l-irġiel? Mela, jekk pereżempju għaw Malta jiena niġu mat-top 20 hemm l-irġiel, ġifieri, le m'iniex qiegħda ħażin. Għax min-nisa okej, min-nisa niġi l-ewwel, ma mbagħad jekk kien ikolli nagħmel 5K eżempju Milux kellna l-ewwel race tal-road running klik xi ħaġa tħalt u konna fuq l-400 ġifieri. Jiġri taħseb li n-nisa mhux daqshekk żvantaġġati biex itellgħu l-speed f'kwalinkwa sport għal bħalissa dejjem ngħidu aħna qishom l-irġiel ikunu aħjar min-nisa u naħseb għalhekk jagħmlu l-kategoriji differenti, però taħseb li hemm ċertu sport anke forsi mhux l-atletika fejn n-nisa jistgħu jkunu tajbin daqs l-irġiel? Ifhem diffiċli biex pereżempju jiena niġi ngħaddi l-ewwel raġel ta' Malta diffiċli. Imma x'taħseb li għal x'inhi? Il-jeans hu nimmaġina jkunu iktar b'saħħithom minn tan-nisa. U ikollok taddi messaġġ lil dawn it-tfal. Veru li inti l-isport li tippratika inti d-distanzi huma aktar tan-nies ta' ċertu età. Però inti bdejt żgħira u kont tiġri distanzi qosra, x'par irtati lil dawk li forsi qegħdin jaspiraw lil quddiem ukoll jibdew jiġru dawn id-distanzi, speċjalment naħseb illum il-ġurnata il-maratoni u n-nofs maratoni saru attrazzjoni anke f'pajjiżna. Le, jekk inti sprinter, go ahead, gawd il-moment għax l-sprinters ma tantx għandhom tu, l-sprinters l-iktar sa terdi, terdi fajf, mbagħad ħajbdew n-niżla. U taqleb għal long distance wara, minn flok tgħid tieqa ma nagħmel xejn għax issaddha l-ħin tiegħi, iż-żmien tiegħi bħal footballer su. Għaliex ixli. Jaqilbu għal long distance u l-long distance tista' tibqa' tiġri kemm trid, speċjalment għall-maratoni, bħal mhu qed tgħid inti. Nirringrazzjak ħafna Liża, kienet intervista oħra interessanti, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek u nawguralek ukoll kemm għan-nofs maratona ta' Piża għall-aħħar ta' din is-sena kif ukoll għal dak kollu li inti għandek ippjanat fil-futur. Thank you lilkom. U hekk illum iltqajna ma' Lisa Marie Bezzina, atleta li rebħet żewġ medalji tad-deb din is-sena, però hija wkoll omm ta' żewġ titfal żgħar. Żgur li kienet intervista interessanti. Bħal dejjem nirringrazzja lil Charles Girxi tal-filmati u nagħmel appuntament magħkom il-ġimgħa d-dieħla nhar it-tnejn għal-programm Top Notch fejn nerġa' nlaqgħakom ma' atleta ieħor.